Appell qawwi biex it-tobba jitlaqmu biż-żewġ dożi fil-5 ġimgħat li ġejjin biex bekk dan il-proċess importanti jkun konkluż b'mod sħiħ sal-aħħar ta' Jannar. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM qalet li filwaqt li tilqa l-aħbar pożittiva li t-tilqima tal-Covid qed titqassam madwar l-Unjoni Ewropea, inkluż Malta, issa qed tinsisti biex il-ħaddiema kollha tas-saħħa jingħataw il-vaċċin f'dawn il-5 ġimgħat li ġejjin. Jiġifieri l-ewwel doża fl-ewwel ġimagħtejn u t-tieni doża 3 ġimgħat wara. L-Assoċjazzjoni tat-Tobba qalet li filwaqt li bħalissa huwa tajjeb li qed jingħataw 50 tilqima kuljum, issa tistenna li fil-jiem li ġejjin dan il-proċess jiżdied u jibdew jingħataw 300 tilqima kuljum. Il-MAM innutat ukoll b'sodisfazzjoni l-fatt li l-maġġoranza tal-Maltin jidhru disposti li jieħdu din it-tilqima. Il-proċess ta' tilqim f'pajjiżna u fil-kumplament tal-Unjoni Ewropea beda l-ħadd. Il-President tal-Kummissjoni Ursula von der Leyen tgħid li dan hu mument ta' għaqda li jirrifletti s-suċċess li ta' iġib magħha din l-Unjoni. Min-naħa l-oħra, esperti Amerikani qed jinsistu biex inżommu attenzjoni massima avolja wasal il-vaċċin dan il-sitwazzjoni ta' infezzjonijiet taf terġa' teskala.